Iż-żgħażagħ qed jitolbu lill-Parlament sabiex jiddikjara stat ta' emerġenza dwar il-klima. Dan ħareġ minn sessjoni tal-Parlament taż-żgħażagħ li tlaqqa l-4 filgħodu fil-bidu tal-ogħla istituzzjoni li għandu pajjiżna. Apparti t-tibdil fil-klima, żgħażagħ li huma membri tal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ tkellmu wkoll dwar diversi temi kurrenti fosthom l-ugwaljanza u l-plastik li jintuża għal darba biss. Emma Bedingfield li kienet qed tirrappreżenta żgħażagħ favur l-ugwaljanza spjegat li huma jaqblu li fis-seklu 21 l-ebda persuna m'għandha tiġi ddiskriminata minħabba stess tagħha. Tkellimna fuq il-gender pay gap, nemmnu li għatem ħafna xogħol xisir fuqha u wkoll rigward pink tax. Aħna dik hija xi ħaġa importanti li provajna nenfiżaw fuqha bħala partit għaliex nemmnu li hija inugwaljanza kbira u nixtiequ ntejbuha. Żagħżugħ ieħor tkellem dwar il-plastik li jintuża darba biss u favur aktar ħidma sabiex dan il-materjal ikompli jitnaqqas l-użu tiegħu. Kienu affarijiet illi assolutament jimpurtaw kemm li għandna li konna hawnhekk illum kif ukoll liż-żgħażagħ b'mod in ġenerali madwar Malta u għawdex. Għaliex aħna jinteressana li ikonna soċjetà ugwali adattata jekk jista' jkun minn issa. Għaliex aħna jinteressana li jkollna il-plastik li jintuża darba li jkun imnaqqas sewwa, forsi ma nkunux nistgħu forsi ma niddependux iktar minnu. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Clifton Grima laqa l-impenn ta' dawn iż-żgħażagħ u tkellem dwar l-importanza tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. U nemmen li daw iż-żgħażagħ huma fuq kollox eżempju għal bija tas-soċjetà tagħna. Eżempju illi għandek titkellem dwar dak li taħseb li huwa ġust, illi għandek tieħu azzjoni tqum bil-qiegħda u tieħu azzjoni sabiex tara illi l-kontribut tiegħek żgħir kemm hu żgħir ikun qed jagħmel dik id-differenza li tant hija meħtieġa fi kwalunkwe soċjetà fid-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.